30 sena tal-istrina hija flimkien 5,760,000 euro. Is-somma finali miġbura waqt l-istrina 2025 l-għada tal-miliet ħabret f'mewġa tajjat u ferħ. Miġbura ma' €9,000,000 aktar mis-sena l-oħra. Xi daħajja tal-ġenerożità tal-Maltin u l-Awċin li fil-ħin tal-bżonn li daħlu idejhom fil-but biex jgħinu lil min għaddej minn mumenti ta' mart u sfidi seri. Fondi li jmorru għal Fondazzjoni Malta Community Chest Fund huma kruċjali biex jgħinu mijiet ta' pazjenti u qraba li jkunu qegħdin jissiltu l-kanċer u mart ieħor. Il-maratona ta' ġbir ta' fondi bdiet ma' tokki ta' nofsinhar b'xandira diretta sa' nofs il-lejl fuq Television Malta u l-istazzjonijiet l-oħra Maltin. Spikkaw filmati, esperjenzi emotivi, appelli, ċekkijiet u telefonati, donazzjonijiet mżejna ma' momenti ta' divertiment. Żaru l-istrina fost l-oħrajn il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja Abela, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg u Sera Bajjada u l-Arċisqof Charles Xiklula. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, raddet ħajl il-Prim Ministru Abela għad-donazzjoni ta' €100,000 li saret mill-Gvern. Fit-tmiem il-maratona fil-kumpless sportiv ta' Ħal-Kirkop għal ħabta ta' nofs il-lejl f'messaġġ lill-poplu, il-President Miriam Spiteri de Bono ddikjarat li bir-raġun għandha fiduċja fil-poplu Malti Wawċi għaliex din is-sena wkoll wera li qiegħed hemm u lest biex jgħin f'kull sejħa għall-għajnuna. Il-President irringrazzjat ukoll il-mijiet ta' ħaddiema u volontira li matul is-sena jaħdmu biex jitellgħu diversi attivitajiet, kif ukoll biex l-edizzjoni ta' din is-sena tal-istrina setet tkun suċċess. Nirringrazzja l-poplu Malti Wawċi kollu għal dal-boħra u rini il-fiduċja l-għandu feħ hija well placed, all right, u nirringrazzja lilkom. Ta' din is-sena kienet it-30 edizzjoni tal-istrina. Bdiet 30 sena ilu, f'kamra żgħira. Illum il-ġurnata trasformat ruħha fl-avveniment ferm mistenni minn poplu sħiħ li kull sena jissarraf f'imħabba u solidarjetà.